30 ritratt ta' wħud mill-isbaħ binjiet li nbnew f'pajjiżna bejn is-seklu 19 u nofs is-seklu 20 ser jitellgħu furja bl-isem ta' Unsung Architectural Icons. Ir-ritratti li ttieħdu mill-membri tal-Istitut Malti għall-Fotografija Professjonali għandhom l-għan li bihom tiġi ċċelebrata l-arkitettura modernista fil-Gżejjer Maltin. Il-Ministru għall-Ambjent, it-Tibdil fil-Klima u l-Ippjanar Aaron Farrugia stqar li l-introduzzjoni ta' kunċetti ġodda huwa element ewlieni li jgħaqqad dawn il-binjiet. Din l-esibizzjoni qed turini dawn il-binjiet li llum jintużaw bħala residenzi kummerċjali jew inkella knejjes. L-esibizzjoni allura toħodna lejn dawn iż-żminijiet u huwa mod ta' kif aħna nuru għarfien ta' dawn il-binjiet biex hekk ngħadduhom mhux biss lil dawn il-ġenerazzjonijiet li tilgħin imma wkoll ġenerazzjonijiet futuri. Qed nagħmlu hekk bħala Ministeru mhux biss permezz dawn il-ġurijiet u allura għarfien dwar dawn il-binjiet imma wkoll b'mod li nikkonservawhom. Din l-esibizzjoni hija parti mill-ħidma tal-Awtorità tal-Ippjanar biex tippreserva l-patrimonju arkitettoniku ta' pajjiżna. Tantu hekk li din is-sena biss l-Awtorità diġà skedat 44 binja fir-Rabat u l-Pjetà. Din is-sena qed nisabixxu binjiet ta' valur arkitettoniku, fil-fatt huma binjiet skedati, binjiet illi ġew mibnija tul dan l-aħħar żewġ sekli bi stili ta' arkitettura diversa. Din l-esibizzjoni se tittella bejn il-25 ta' Awwissu u 3 ta' Settembru fl-Imdina, filwaqt li se tittella fi triq il-Merkanti fil-Belt bejn it-8 u 16 ta' Settembru.